A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U magħkom. miegħek ukoll. Namlu llum il-festa ta' San Ġagbu li huwa wieħed mill-Apostli. San Ġagbu kien sajjiet mill-Galilija u Ġesu sejjaħlu wieħed minn tal-ewwel li sejjaħlu flimkien ma' ħuh Ġwanni, kienu li Zebedew. U San Ġagbu narawh ukoll f'mument importanti ħafna tal-ħajja ta' Ġesu wieħed minn ta' ġewwa biex ngħid hekk. Hemm ħafna x'nitalmu minnu se nisimgħu anki issa fil-kelma ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bil il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis. Inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wettaq wejn lill-Knisja tiegħek fl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, it-teżor tagħna qiegħed f'ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex imgħatnin, imħażbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati, iżda maħniex abbandunati, mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna qegħdin dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu, biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt,
imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuqu hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għad qajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u b'hekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ flimkien, min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa lura l-imtarfin ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħk imtela fomna u l-sinna nħall bajjat ta' ferħ flimkien, min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna u aħna imtlejna bil-ferħ flimkien, min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widien tan-negeb, dawk li jiżraw fi dmuħ jaħsdu bil-ferħ flimkien, min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur jibki, iġor iż-żerrija għażrieħ, imma u ġej lura jiġi jgħajjad bil-ferħ bil-qatet f'idejh flimkien, min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien resqet fuq Ġesu ommu li Zebedew flimkien ma' wliedha u xteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija u hi weġbitu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. Imma Ġesu wieġeb u qal ma tafux intom titolbu, għandkom il-ħila tixorbuh il-kalċi li għandi nixrob jien? Għandna qalulu, il-kalċi tiegħi tixorbuh tassew qalilhom. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien. Imma hi għal dawk li għalihom kienet imħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkorlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkmu fuqhom u l-kbarat iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom, fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min fostkom irid ikun kbir għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jgħaddi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej. Fħir lilek Kristu. Ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. Din hija t-talba li għamlet lil Ġesu u nifhmuha. Li kienet tiġi Ġagbu u Ġwanni kellha din l-ambizzjoni għal ulieda.
U nifhmu għaliex bħalhom ridet l-aħjar għal-ulieda, anki jekk ma kienux għadhom tfal, imma ridet tagħtihom l-aħjar. Ġesu imma fehem li hawnhekk mhix ambizzjoni hija ħerġa mill-imħabba verament l-ambizzjoni, imma mas-santna tiegħu ma taqbilx għaliex li kienet qed tfittex u il-ġieħ, il-poter, post prominenti. Imma u kien ilu jispjega u rrid iwassal mod ċar li s-santna tiegħu mhijiex hekk. Satna tiegħu mhijiex dwar poter jew dwar kif tiddomina immija is-salib, lotja ta' mħabba fuq is-salib. U għalhekk qed jgħid Ġesu fis-satna tiegħu mhux tfittex li tkun l-ewwel imma li tħobb sal-aħħar. U għalhekk ir-risposta tiegħu kienet mal-ewwel li jindirizzhom lejn il-passjoni u l-mewt. Meta jgħidilhom għandkom il-ħila tixorbuh, il-kalċi li għandi nixrob jien, il-kalċi huwa hekk niftakru Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani meta kien qal missier biet minni dan il-kalċi kif jista' jkun, imma mhux kif irrid jien, imma kif trid int. Huma mal-ewwel qalulu għandna, imma Ġesu rrid ifissirhom b'mod ċar għal xiex qed jgħid għalilhom il-kalċi tixorbuh tas-sew. U għaliex għalhekk? Għax ġagbu li qed niċċelebraw il-festa tiegħu illum kien l-ewwel wieħed fost l-apostli li miet martri. Insibuha din fl-Atti tal-Apostli. Il-kalċi tixorbuh tas-sew. Ma mbagħad jgħid li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien. Immi għal dawk li għalihom kienet imħejja minn missieri. U interessanti din għax Ġesu qed jitkellem fuq il-passjoni u l-mewt. U min kien hemmhekk fuq ix-xelluk u fuq il-lemin tiegħu meta kien imsalla? Kienu tnejn ikkundannati, aħna nsejħulhom il-ħallilin u qed tajb jew ħażin, ma dawk kienu fuq ix-xelluk u fuq il-lemin. Ġesu hawnhekk rrid ifissrilhom illi hemm bżonn din il-bidla, trasformazzjoni mill-tfittxija ta' poter jew ta' prominenza jew ta' ġieħ għal qotja kollha imħabba. Mhux kontra Ġesu l-ambizzjoni, ma jippurifika l-ambizzjoni biex huma ifittxu tassew dak li jiġi l-ewwel fis-salta tiegħu. Li kien diskors importanti mhux biss għal dawn it-tnejn u għal ommhom imma wkoll għad-dixxipli l-oħra. Għax dawn naqraw fl-Evanġelu li inkorlaw għaż-żewġ taħwa, sa mhux inkorlaw qalu ara xaru każa xed jistaqsuh. Inkorlaw għax huma riedu il-pożizzjoni importanti u ra Ġesu jerġa' jispjega kif hu ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Qed jgħid Ġesu dan hu li aħna bħala dixxipli għandna nfittxu. Fis-saltna tiegħu ma nix nfittxu il-preċedenza, il-prominenza, dak li jagħti ġieħ, dak li unuri, onorifiċenzi, titli, dawn kollha meta tħares lejn Ġesu msallab tara li ma jiswew xejn. Anzi, li kultant jeħduna kontra l-ispirtu ta' Ġesu msallab. Dan femmu tajjeb
San Ġagbu illi qed nagħmlu l-festa tiegħu illum, illa li f'Ġagbu naraw din it-trasformazzjoni, il-bidla minn bniedem illi jfittex lilu nnifsu, li jfittex dak illi huwa ta' unur ta' poter għal bniedem li jagħti lilu nnifsu. Kif saru mbagħad wieħed mill-apostli importanti fil-ħajja tal-Knisja, aħna il-Ġagbu nsibuh diversi drabi f'mumenti importanti bħal trasfigurazzjoni, bħal l-Orta Ġetsemani. Imma dawn kienu momenti li lilu għenuh biex jifforma ruħu tassew bħala disċiplu ta' Ġesu biex imbagħad meta Ġesu għam il-mewt u telassema bat fuqhom l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u sar wieħed minn dawk li jagħti xhieda sal-aħħar ta' Ġesu ħaj. U kif nafu il-martirju tiegħu huwa dak li jissemma l-uniku martirju ta' apostlu li jissemma fl-Atti tal-Apostli, għax kien l-ewwel wieħed fost l-Apostli. Li jurina Ġagbu kif il-mulej ittrasformah, bidlu, għamlu tassew xhud tiegħu, għamlu tassew apostlu tiegħu biex iħabbar is-saltna tiegħu. Illum nitolbuh, speċjalment fid-dawl anki ta' din il-kelma ta' Alla, nitolbu lil San Ġagbu biex jagħtina tassewna l-Ispirtu li Ġesu ried l-Apostli aħna maħniex biex inkunu muqdija ma biex naqdu u biex nagħtu ħajjitna tassew b'servizz, b'imħabba, b'għotja sħiħa, bħalma Ġesu mhux biss sallimna bil-kelma imma urina bħajtu, speċjalment bl-għotja tiegħu fuq is-salib. Nresqu it-talbiet tagħna lil Alla, nagħmlu dan fiduċja li jagħtina dak li huwa taġid għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Ġagbu nitolbuk mulej biex aħna jkollna tassew l-Ispirtu tiegħu ta' apostlu li jxanda lilek u l-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi li huma miflija bil-konflitti, bil-ġlied, dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda. Nitolbu speċjalment għal dawk il-popli li qegħdin isofru bħall-Ukrajina, bħall-poplu ta' Gaza, bħal issa qed isofri anki bil-ġuħ minħabba l-aggressjoni u l-konflitt. Nitolbu il-mulej ħalli ħafna nies ikomplu jaħdmu tassew ħalli jkun hemm il-ftehim u l-għaqda u l-paċi. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn hemm ġa il-ħajja umana li bdiet sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem u li jilqaħħom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nqattal qed nagħmulek illum l-interċessjoni tal-Apostlu San Ġagbu ejna biex aħna dejjem inkunu fidili lejk sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba' u l-sagrifiċċju għażiż li sejrin offrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalġi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr. Inti rraj ta' dejjem ma tħallix waħed għall-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tiwassiba tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu irreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek li stennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, b'wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġagbu, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna.
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħal naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf tal danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, irċevejna id-doni qaddisa tiegħek konna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu. Għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Offru dan ir-Rożarju llum biex l-esperjenza taż-żgħażagħ fil-ġublew taż-żgħażagħ f'Ruma flimkien mal-Papa Leon tkun esperjenza tas-sew ta' ġid għall-ħajja tagħhom u għall-Knisja kollha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalli kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza minn mija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalli kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sina li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija keber kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissimo urina l-intijomna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa
nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-wek kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan at-truframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawn ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob Om għalina. liżjed nadifa. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om li għalina. tistoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-ħaġeb. Itlob Om għalina. tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissna mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Giagbu. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, Birek itlok glorju s-saħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u Birek San Ġusepp Arus kastismu tagħha. Birek Alla Franċli u l-qaddisin kollha tiegħu.